2 ta' April 2010, jum il-ġimgħa l-kbira, pajjiżna jsofri blackout wara li tripjat il-power station ta' Dallimara, ħidma immedjata mill-inġiniera tal-power station bit-turbini ta' riserva li immedjatament taw lura l-elettriku lil partijiet ta' Malta u l-provista madwar il-pajjiż kienet irritornata sa' 4 sigħat wara. Brabta ma' dan Joseph Muscat, dak iż-żmien kap tal-Oppożizzjoni, ħass li kellu jikkummenta dwar dan il-blackout fejn qal li pajjiżna kellu l-agħar servizz fl-Ewropa. Dak li soffrew il-familji ħabbrika u n-negozji Maltin u Għawċin nhar il-ġimgħa jikkonferma li għandna l-ogħla kontijiet u l-agħar servizz. Anke l-ekonomista Edward Cicluna, dakinhar membru parlamentari Ewropew, kien tkellem dwar dan tuħ fid-dawl. L-għada, it-3 ta' April, il-Partit Laburista kien għamel konferenza tal-aħbarijiet quddiem Kastilja fejn qal li dan il-qtuħ fid-dawl wassal biex pajjiżna tilef mal-20 miljun euro fit-dħul. Kompla li dan il-qtuħ fil-provista tal-elettriku ħalla impatt negattiv anke għal kompetittività tal-pajjiż. Imma l-qtuħ fid-dawl ta' 3-12 ta' Wissu li għadda dan ferm iktar minn 4 sigħat u ħalla l-Gżejjer Maltin kollha fid-dlam ċappa. F'ċertu każi, bħal Ħażabuġ u Ħalqormi, ir-residenti kellhom jistennew iktar minn 18-il siegħa fl-eqel tas-sħana tas-sajf biex ingħataw lura l-elettriku. U din id-darba saħansitra anke l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spiċċa fid-dlam ċappa e kif il-ġeneraturi ma ħadmux kif suppost. Dan wassal biex numru ta' titjiriet kellhom ibidlu r-rotta u jinżlu fi sqallija minflok. Imma f'dan il-każ jispikka n-nuqqas totali tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru responsabbli mill-Enerġija Konrad Mizzi. Lanqas Edward Cicluna, illum Ministru tal-Finanzi, ma kwantifika ebda ċifra l-ħsara li ġarbu l-familji, it-terf ta' dħul għan-negozji u l-impatt fuq l-ekonomija Maltija f'dan il-blackout. Kien biss il-kap eżekuttiv tal-Ene Malta Frederica Zoppardi li l-erba' meta xibli turħula f'Malta kienu għadhom bla elettriku li laqqa lill-midja f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega li l-kawża tal-qtuħ fil-provista tad-dawl kienet ħsara f'kejbil taħt l-art li waslet għal esplużjoni fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Marsa. Sadattant fi żvilupp ieħor fis-sqarrija dwar l-aħħar qtuħ tad-dawl, speċifikament is-sitwazzjoni fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-Assoċjazzjoni tal-Piloti, l-ALPA, ikkritikat li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għan nuqqas infrastruttura biex tassigura servizz kontinwu. L-ALPA qalet li din is-sitwazzjoni inaċċettabbli li saħqet li waslet għal dewmien addizzjonali u spejjeż żejda fuq il-linji tal-ajru.